Il-kumpanija ta' investiment Plug and Play il-moħħ wara l-Accelerator Program li ta' wkoll daqqatit l-pjattaformi diġitali ġganti bħal Dropbox u PayPal issa ffirmat ftehim biex tibda topera minn Malta. Plug and Play għandha netwerk globali ta' aktar minn 30,000 startup u aktar minn 500 kumpanija u dan għaliex il-kumpanija tgħin startups biex jikbru b'mod aktar spedit. Id-direttur maniġerjali ta' Plug and Play qal li din għażlet lil pajjiżna biex tkun tista' tagħti appoġġ lil startups ħalli eventwalment jibdew joperaw minn xtutna. Malta is trying to be a hub in many different kind of strategy points related to various factors from now entrepreneurship and technology. And with that, we want to bring also international companies to really localize here and view Malta as their hub, connecting to the EU and of course the globe. So we're excited to be here and more above all of that, to enjoy the Maltese hospitality. We're grateful for how we've been welcomed here and we're excited to do a lot of business here and to create a lot of value for the entrepreneurial ecosystem. Il-Ministru għall-Intrapriża Miriam Dalli rrimarkat dwar l-importanza ta' dan it-tragward li għadu kif laħaq pajjiżna, kif permezz ta' dan il-programm ser ikompli jitkattar is-sens ta' ekosistema tal-startups f'pajjiżna. Permezz ta' dan il-ftehim issa din noffru l-ewwel Accelerator Program reali li ser jagħti opportunità lil startups u anke lil scale-ups li għandhom ideat innovattivi biex jippiċċjaw il-proġett tagħhom, biex jidħlu f'dan il-programm, biex ikollhom mentorship serju u biex ikollhom aċċess għal venture capital investors. U b'dan il-mod dawn l-idejat ikunu jistgħu jimxu, jikbru u anki jikkreaw ferm aktar impjiegi u ġid ekonomiku. Preżenti għall-iffirmar ta' dan il-memorandum ta' ftehim kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Malt Enterprise Kurt Farrugia li spjega kif dan il-ftehim ser ikompli joffri aktar opportunitajiet lill-startups.